tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Karnu Ħaber u l-familjari. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisi. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej għati widen għat-talbhom li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li sejħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħalli mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel mit-tribu ta' Benjamin li kien jismu Kis bin Abġejl, bin Serur, bin Bekorat, bin Afijah, bin wieħed mit-tribu ta' Benjamin, bniedem qalbini u għani. U kellu iben jismu Sawl, żagħżugħ sabiħ fl-aħjar tiegħu, u ma kienx hemm ieħor fost ulied Iżrael aħjar minnu. Kien jgħaddi lil kulħadd minn spalleħ il fuq. Darba waħda Kis missier Sawl intilfulu xi ħmariet u Kis qal lil Sawl ibnu: ħu miegħek wieħed mill-kaddejja waqbad u mur fittex il-ħmariet. Daru l-muntanji ta' Efraim u l-art ta' Sriza u ma sabu xejn. Għaddew mill-art ta' Salim xejn u mill-art ta' Benjamin u ma sabu xejn. Malli Samwel ra lil Sawl il-mulej qallu: hawn ir-raġel li jetlek, dan jaħkem fuq il-poplu tiegħi. U Sawl resaq fuq Samwel f'nofs il-bieb u staqsih: ejdli jekk jogħġbok, fejn hi d-dar tal-veġent? Samwel wieġbu: jiena hu il-veġent. Itla qabbli fuq il-għolja, illum tieklu miegħi, inħallik tmur għada filgħodu kmieni u nurik kull ma għandek f'qalbek. L-għada filgħodu kmieni Samwel ħaq il-kusta żejt f'idejh u sawwa bulu fuq rasu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Ix-xewqa ta' qalbu int tajtielu, ma ċħatlux it-talba ta' fommu. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax inti lkajtu bil-barka u r-risk, kuruna ta' deb fin ketlu fuq rasu, il-ħajja talbek u intajtilu, omor twil minn żmien għal żmien flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħ u ġmiel int qiegħed fuqu, lilu tagħti barkiet għal dejjem, tferħu u tenneħ bis-sebħ ta' wiċċek flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba l-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħkurin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn ix-xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qgħad jgħallimhom.
U għaddej lemaħ lill-Levi tal-few bil-qeda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u midinbejn għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu għax kien hemm ħafna nies li bdew imorru warajh. Il-kittiba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu: dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Ġesu semagħhom u qalilhom: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda l-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Ejja warajja. Hija s-sejħa li Ġesu jagħmel lil-Levi, u din is-sejħa tant laqagħha li Levi jħalli saħansitra x-xogħol tiegħu. Jgħidilna hawnhekk kien qiegħed fuq il-mejda jiġbor it-taxxi. Kien wieħed minn dawk li kellu paga tajba, kellu xogħol tajjeb. Imma l-kelma ta' Ġesu ejja warajja iħalli kollox u imur warajh. U din is-sejħa tagħti l-frott mill-ewwel għaliex. Għaliex meta l-mulej daħħal il-mulej f'daru, jiltaqgħu mal-mulej ħafna pubblikani il-midinbin kif kienu jiġu meqjusa mill-poplu ludi. U Ġesu jiekol magħhom. Għalhekk il-Fariżej jikkritikaw lil Ġesu u jmorru fuq id-dixxipli tiegħu ma kellhomx il-kuraġġ ikellmu jgħidulu u jagħmlulu l-mistoqsija għaliex qed tiekol mal-Fariżej, imma jiskandalizzaw ruhom għax huma ġusti, huma puri. U jmorru jgħidu iqasqasu lid-dixxipli tiegħu biex jibagħtu risposta lil Ġesu permezz tad-dixxipli tiegħu. Kemm nagħmlu għadin ħafna drabi anke bejnietna din il-logħba eżjes. Tara forsi xi ħadd li żbalja, m'intix kapaċi tgħidlu u turih forsi fejn żbalja, jew forsi tgħinu biex ma jkomplix jiżbalja. Imma nispiċċa nxandar id-dnub tiegħu. Nispiċċa nparla ma' ħadd ieħor u nibatlu r-risposta bid-dawra. Kemm ittri folot li jġibu ħsara. Kemm kliem ta' bullying naraw fuq il-mezzi soċjali li jġibu l-weġat. Min għalik inti ġust, mena waqt li jint qed tadixxi b'dan il-mod tafu x'qed tgħid. Li jint m'għandekx bżonn ta' Alla. Il-mulej Ġesu jagħlaq dan il-Vanġelu din is-sentenza sabiħa. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda l-midinbejn. It-tabib għandu bżonnu il-marit, mhux minnu f'saħħtu. Il-mulej qiegħed ifittixna, mhux ta' bxejn f'kull quddiesa li nibdew il-laqgħa tagħna miegħu. Fil-bidu tal-quddiesa kif tibda? Ma nibdewx il-mulej ngħidulu: mulej, ara jiena ġejt il-Knisja, ħadd ieħor ma ġiex, jiena aħjar minn ħadd ieħor. Ma nibdew il-quddiesa billi ngħidu ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Ejjew nintebħu ħuti li aħna għandna bżonn tal-mulej f'ħajjitna. Ejjew nintebħu bil-mart tagħna, id-dnub tiegħi, u nitlob il-mulej fejjaqni
għalhekk jien qiegħed hawn, mhux għax jien aħjar minn dak li ma jiġix il-Knisja. Jekk nibqgħu nagħmlu dan ir-raġunament, qed nagħmlu r-raġunament tal-Fariżej. Jew għalhekk nitolbuh il-mulej biex idewwaqna l-imħabba tiegħu. U fl-istess ħin inresqu anke il-dawk ħutna għand il-mulej li bħalna wkoll huma midinbin imma forsi qed jaqtaw qalbhom jew hemm xi ħaġa żomma. Jew nitolbu għalihom dalgħodu biex huma wkoll iħossu s-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmlilhom. Irroddu ħajr lill-Alla il-Missier li l-fimħabba tiegħu batilna l-libnu biex naqħilna kull tħassir ta' dnub. Nitolbu għalhekk u ngħidulu ismana mulej bibnek il-għażiż. Ismana mulej bibnek il-għażiż. Sabiex is-saċerdoti u l-persuni konsagrati jgħixu tassew is-sejħa tagħhom bil-ħeġġa u jaqdu bimħabba lill-oħrajn. Nitolbu. Sabiex min qiegħed imexxi iżomm dejjem quddiem għajnejh il-kelma u l-eżempju ta' Kristu li ġie fid-dinja mhux biex jaħkem iżda biex jaqdi u jservi. Ħajjaħdmu s-setanin tal-art għal paċi u sliem. Nitolbu. Sabiex il-morda u l-midinbin isibu l-fejqan fl-isem ta' Ġesu li min għandu biss tiġina is-salvazzjoni. Nitolbu. Missier it-tieba li tistieden il-bnedmin kollha għall-mejda mħejja minn ibnek, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u ismana bl-istess Kristu ibnek. Amen. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xogħol tar-ruħ. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bih nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nitlu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddejs, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu Siedna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib
biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajr ħobs, radd il-ħajr qasam dan id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ la demmi tal-patt ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Nxandru bil-feħ il-qawmien tiegħek nistennew sa ma tiġik fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Istoftana Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u jinsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti ismewil, jitqaddis ismek li ġisalt ikun li tritien kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, għalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex tiġri steħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
حروف تعلق. Dan hu l-ħaruf ta'Alla, dan hu li jneħħi d-dunubijiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbu biex palma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristus Siedna. Jew hekk nofru dawn it-tliet Ava Marijiet l-Omna Marija, s-Sultana l-Om tal-Ħniena. Nofruhom għal dawk ħutna li qegħdin jisibuha bitqila li jersqu lejn il-Mulej Ġesu. Ħalli d-dnub ma jbedhomx, imma jkun għalihom dik il-qawwa biex huma jqumu fil-waqt li jarfu d-dnub tagħhom jitolbu maħfra u ħniena lill-Missien li jum il-ġdid jimlilhom il-qalbhom bil-paċi tiegħu. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet jimħabetek,